Il-Vanġelu tal-lum magħżul b'mod li żjed xieraq u providenzjali għal festa solenni ta' Sidna Ġesu Kristu, Sultan tal-ħolqien kollu, dan il-Vanġelu li għadna kemm smajna. Ifakkarna fix-xena li aħna nafuha ħafna, niċċelebrawha fil-ġimgħa l-kbira ta' kull sena b'mod li żjed solenni. U f'din ix-xena hemm diversi kategoriji ta' nies. L-ewwel li ma jsemmi Luqa l-Evanġelista fil-kapitlu 23 huwa l-poplu. U jgħid wara li salbu lil Ġesu, il-poplu waqaf hemm iħares. Isemmi wkoll il-kapijiet, is-soldati, il-kriminali li issalbu ma' Ġesu. Imma l-protagonista vera jibqa' Ġesu innifsu. Il-mistoqsija li rridu nagħmlu jiena u inti u aħna bħala Knisja f'Malta llejla hija mistoqsija li jgħallmuna l-qaddisin kull meta jimmeditaw xi paġna mill-Vanġelu. Iqisu ftit il-protagonisti tal-paġna u jgħidu jiena liema atteġġjament se nieħu quddiem dal-avveniment. Liema sentimenti se jqanqal il-mulej fil-qalb tiegħi. Il-poplu waqaf hemm iħares. X'inhija din il-ħarsa tal-poplu lejn Ġesu imsallab waqt li l-kapijiet bdew jiddieħku bih. Tista' tkun ħarsa ta' min iħossu kompliċi. Ftit qabel Pilatu kien poġġa għażla quddiem il-poplu. Il-min tridu li nsalva? Il-Ġesu ta' Nażaret jew il-Barabba? Kien referendum dak u għażlu lil Barabba. Tista' tkun ħarsa ta' poplu li huwa maħkum mill-biża'. Ittamaw f'lider li jkun il-messija politiku u wara fiex wasal. Imsallab bħal kriminal. U allura hemm il-biża' mill-poter kemm reliġjuż u kemm politiku li lil Ġesu ikkundannah. Wara kollox il-kapijiet talbu lil Pilatu aħna m'għandniex il-qawwa li noqtluh, inti tikkundannah għal-mewt. U l-poplu iħares u jara din it-traġedja ta' abbuż, ta' poter u ta' inġustizzja. Il-poplu waqaf hemm iħares. Jista' jkun li din il-ħarsa hija ħarsa ta' min jgħid mhux aħjar nitbedu ftit minn dan il-falliment totali, aħna konna nittamaw fih, imma
ma rnexxilniex. Aħna wkoll taf il-ġimgħa l-kbira huma għaddejjin l-istatwi li tant inqimu inħarsu. Illum irridu mill-ħarsa ngħaddu għal proponiment. Il-fidi tagħna mhuwiex fidi tal-vwajjer ta' dak li ħares biss, ta' dak li skont l-istaġun issa ġej il-miliet nibdew inżejnu t-toroq tagħna, nifirħu, kultant taqas inkunu nafu eżattament għaliex qegħdin nifirħu, għax hekk il-miliet neħilu l-mulej Ġesu x'jibqalu? Sokor u dbaħrit u nfieq. U hekk ukoll lajt. Tantu hekk li aħna ħloqna biex inħarsu ma narawx, tħoħna personaġġi mitiċi li minflok jgħinuna naslu lejn Ġesu kultant ibeduna qed ngħid Father Christmas jien. Addirittura issa għandha il-mara tiegħu Merry Christmas ukoll. Jew inkella l-Easter Bunny huma kollha affarijiet li anke l-itfal tagħna nimlewlhom rashom bihom daw. Imma l-qofol tal-misteru li qed niċċelebraw inħarsu lejh u donnu bħall-ilma fuq il-papri jinżel u jiżlob. Illum irridu nitolbu il-ħnina tal-mulej biex il-ħarsa tagħna tkun ħarsa iżjed profonda, ħarsa li timpenjana, ħarsa li tqanqal il-qalb. Il-kapijiet, is-soldati u wieħed mill-kriminali lil Ġesu ittentawh jinżel minn fuq is-salib. Salva lill-oħrajn, ħajsalva lilu nnifsu jekk dan u l-Messija il-maħtur ta' Alla jgħidu l-kapijiet reliġjużi. Is-soldati bdew jgħadduh biżmien, resqu lejh, newlulu bitqares u qalulu jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Iż-żewġ tentazzjonijiet iħarsu lejn Ġesu b'mod differenti. Il-kapijiet tal-Lut isemmu li huwa l-Messija. Is-soldati, ir-rappreżentanti tal-poter tal-istat, ħakkiem, Roman, jgħidulu inti sultan. Imma tnejn qed jgħidulu biex jinżel minn hemm, biex jisalva lilu nnifsu. Anke fuq rasu, il-kundanna kienet dan huwa s-sultan tal-Lut. Bniedem imsallab, it-trufnat, eri, bħalma qal il-Papa dal-għodu fl-omelija stupenda li għamel f'San Pietru, la kellu mant ta' re għax kien eri, il-kuruna tiegħu kienet tax-xewk, tawħ qasba minn flok ix-xettru u qatluh. Wieħed mill-ħatjin beda jgħajru, għandu l-istess kundanna imma għandu l-enerġija jgħajjar lil sieħbu kundannat. Int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna.
jekk jogħġbok tinżilx waħdek, ninżlu aħna miegħek ukoll minn fuq is-salib. Imhemm ukoll il-kriminal ieħor. Anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tassew, għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. U li kkundannat isir l-imħallef ġust ta' Ġesu. Dan ir-raġel ikkundannat mal-mulej jesprimi il-ġudizzju rett. Dan ma għamel xejn ħażin. U b'umiltà kbira jfakkarni anke fil-Pubblikan li jsemmi Ġesu fil-parabola biex jurina min hu ġustifikat verament, jammetti li l-kundanna tiegħu kienet ġusta. Tagħna hija ġusta tassew jgħid, għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. U din l-istorja tal-aħħar 3 tentazzjoni ta' Ġesu tispiċċa b'att ta' fidi kbira. U dan li kkundannat li jsir l-imħallef ġust li jgħid il-verità, idur lejn il-mulej u la jgħidlu Messija u la jgħidlu Sultan, sejjaħlu bismu. Ġesu li tfisser Alla jsalva. Ġesu ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U allura dan l-imħallef issa isir ukoll mhux biss l-avukat imma x-xandar tal-mulej. Għaliex minn fuq is-salib tiegħu u jħares li Ġesu kroċefiss jiddikjara li Ġesu għandu saltna. U jiddikjara wkoll li jixtieq li jiftakar fih. Il-Papa dalgħodu tkellem fuq il-memorja ta' Alla. Il-memorja li tinsa id-dnub u l-unika ħaġa li tiftakar huwa min inti, min jien. Għal Alla mhux importanti x'għamilt, għax dak jitħassar id-dnub tiegħek, imma huwa importanti inti. Dak li jiftakar Alla, min int, min xi xaddejt, min forsi ġalek tkun dajjef. Għax aħna ħafna drabi qas aħna kapaċi nifmu lilna nfusna. Aħseb wara nifmu x'ġara minn għalina. Ftakar fija. Għamel sew ma qallux ftakar x'għamilt jew ftakar li ddefendejtek. Ovvjament ma qallux ftakar fil-ħmerijiet li għamilt li wasluni hawn. Allu sew, ftakar fija. Għax il-mulej mhux accountant bir-rispett kollu lejn il-kategorija, neċessarja li joqgħod jgħid mela plus u minus jaħasra għal sekli sħaħ aħna. Ippruvajna nikkontrollaw il-grazzja. Niftħu l-leġer u ngħidu da plus u da minus. Ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu x'jgħidlu? Tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi.
Xi darba tkunu Londra morru il-Victoria and Albert Museum, ħanamel naqra riklam. Għax anke dil-quddiża bit-treqejiet tal-prodotti għajdula bir-riklam. Xi darba morru l-Victoria and Albert Museum, dħul b'xejn. U morru fitxu is-sezzjoni fejn hemm l-arti Taljana tar-Rinaxximent, qed ngħidu ta' 700 sena ilu, 1300s. Hemm sala mhix insomma kbira daqs il-katedrala għax hemmhekk kollox enormi. U hemm bust ta' Ġesu. U Ġesu x'inhu jagħmel? Dan il-bust tat-terrakotta tal-1200 anzi minn Firenze. Ġesu idejh qegħdin jiftħu beraħ il-kustat tiegħu minn fut. Jiftħu beraħ. Jiena meta mort inżur il-morda dal-aħħar u mbagħad kelli nofstanar għalija hekk u mort u niltaqa' ma' din l-iskultura u laqtitni. U qed tara Ġesu li bidejh stess jiftaħ il-ġerħa tal-kustat tiegħu. Għax dak huwa l-bieb tal-ħniena li ma jingħalaq qatt. Il-qalb ħanina ta' Ġesu li aħna naraw minn dak il-bieb il-kustat minn fut tiegħu. Hija dejjem lesta li tilqana il-qalb ta' ħlewwa u ta' umiltà għaliex dak il-bieb ma jingħalaq qatt. L-idejn ippjagati ta' Ġesu anzi jwessu il-kustat trafitt tiegħu, il-kustat minn fut tiegħu biex aħna il-kol kemm aħna nitlu minn dak il-bieb tal-ħniena. U fl-impenji ta' dioċeżi aħna u niltaqgħu tradizzjonalment fi Kristu Re. Il-bieb tal-qalb tagħna jrid ikun miftuħ għal kulħadd, anke meta dan ifisser skumdità. Anke meta dan ifisser li l-memorja tiegħi iżjed milli tiftakar għandha bżonn tinsa. Kemm hemm bżonn aħna naħfru lil xulxin billi niftakru fil-persuna u ninsew dak kollu li jweġġana, dak kollu li fixkilna. Naf li diffiċli. Imma meta inti tiltaqa' ma' xi ħadd li kiddek, ftakar fil-kelma tal-ħallil it-tajjeb li l-Ġesu ma qallux ftakar x'għamilt Sinjur, qallu ftakar fija, ftakar fija. Nirringrazzjaw il-Mulej ta' dan id-don li tagħna permezz tal-Papa Franġisku din is-sena li fakritna f'dak li hu tassew essenzjali. Aħna rċivejna ħafna ħniena u allura għandna stedina biex inħobbu ħafna. It-talba tiegħi għalina bħala poplu ta' din id-dioċeżi hija li meta nieqfu u nħarsu lejn Ġesu kroċefiss ma jkunx bil-biża' jew għax intimidati jew indifferenti, imma l-ħarsa tagħna fuqu tkun ħarsa li timpenjana biex nagħmlu bħalu għani fil-ħniena u liben tal-missier
li huwa r-ras tal-ġisem li hu l-Knisja u li hu l-bidu il-kbir li qam mill-imwiet sabiex ikunu l-ewwel f'kollox. Bih Ġesu Kristu Alla jerġa' jħabbeb kollox miegħu bid-demm tiegħu imxerred fuq is-salib. U hekk iġib is-sliem permezz tiegħu fis-sema u fl-art.